tasbu bis-swit il-qronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Inselmulkom u nilqgħukom għal episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'niser il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-programm ta' din il-ġimgħa se nlaqqgħukom ma' żewġ kelmiet li b'mod straordinarju huma mnebħin mix-xejki tal-kultura Għarbija. Ix-xejk, kif bosta minna nafu, huwa dak it-titlu onorifiku fil-lingwa Għarbija li litteralment ifisser xieħ jew persuna kbira fi żmien u tipikament nassoċjawh mal-mexxejja ta' komunitajiet Musulmani jew Arab. Fil-programm ta' din il-ġimgħa, Bradley Kakija se jkellimna dwar l-espressjoni ċikkubriku jew kif ġieli tismaħħa wkoll ċikkumbriku, waqt li fit-tieni parti tal-programm Joseph Borch se jkellimna dwar l-espressjoni checkmate li tintuża fiċ-ċess. Imma toqgħod tgħid fejn ir-rabta max-xejjikki fl-espressjoni ċikkubriku. Għandkom raġun, kif se jispjegalna dal-waqt Bradley Kakija, illum kull rabta mat-tifsira tax-xejjikki intilfet u lanqas biss tgħaddilna minn moħħna li etimoloġikament ġejjin mill-istess idea, iżda fil-fatt l-ewwel nofs tal-kelma ċikkubriku hi direttament marbuta magħhom. Ix-xejjikki li jfakruni wkoll f'xi sidien ta' klabs tal-futbol li jgħumu fil-flus, sforz l-għana tagħhom. Infatti, ġieli tisma' lil min jgħid li t-tali qisu xejjik għax jikmanda u għax ikollu tilja flus. Moħħi bħalissa qed jaħseb ukoll fl-espressjonijiet li nużaw bil-kelma żejt biex nesprimu r-rikkezza li għandhom dan nies. Il-sinna jgħid li min għandu ż-żejt ma jorqodx fid-dlam, jiġifieri min għandu l-flus mhuwiex ħafi u m'għandu bżonn xejn. U bl-istess mod, jekk jereq fil-flus ngħidu li għandu ż-żejt. F'kuntest lokali, meta nafu li m'għandniex ir-riservi taż-żejt li għandhom pajjiżi fil-Lvant Nofsani, hawn ma nkunux qegħdin infissru li verament għandu ż-żejt, imma sempliċement li għandu ħafna flus. U qabel ma naqtaw il-kursita fuq l-etimoloġija tal-espressjoni ċikkubriku u niskopru fejn tinsab ir-rabta max-xejjikki, tafu x'inhi x-xarba favorita tax-xejk? Inħalli fidejkom biex tilagħbu ftit bil-lingwa u tippruvaw taslu għaliha. Jekk ma taslux għaliha, ejjew saqsuna. Kif tbatti x-xemx sajfija. Il-kelma ċikkubriku hija magħmula minn żewġ partijiet. It-tnejn li huma beru sqallin, ċikku u briku li fil-Malti jfissru xi ħaġa biss meta huma maqdin flimkien u mhux waħedhom. L-ewwel parti ċikku ġejja mill-kelma xekku li tfisser ħmar. Din il-kelma għandha storja interessanti għax skont leġenda Siċiljana waqt il-ħakma Għarbija fis-Sqallija ir-re Miramolino ritirawhem tolleranza bejn l-Isqallin u l-Arab. U ħalla li l-Isqallin jaħdmu l-art u jikkummerċjaw imma ma ħallihomx iġorru l-armi, jirgbu żwiemel jew idoqqu l-qniepen tal-knejjes. Issa l-Isqallin mod ġenerali jobdew imma di li ma jirgbux żwiemel ma jridu jniżluha b'xejn. Biex jirribellaw ivvalenaw iż-żwiemel kollha u bekk l-Arab kellhom jimportaw żwiemel ġodda. Però ġiet maltempata u malli għaddiet ħallit biss il-ħmier ħajjin. Allura l-Isqallin kienu jaraw lin-nobli Arab ix-xejjiki jirkbu l-ħmier u b'estensjoni metonimika bdew isejħu l-ħmier xekki. X'ħaġa biex taħsbu fuqha. Tafu x'inhi l-iktar xarba favorita tax-xejjiki? Jekk ma tafux, saqsuna, ibatulna u ngħidulkom. In-nofs ieħor ta' ċikkubriku ġej mill-kelma Siċiljana brikku li wkoll tfisser ħmar. Din il-kelma tiġi mill-Latin brockus, ċewwa xi ħadd li għandu snin u tnejn ta' quddiem daqsxejn il-barra bħalma fil-fatt għandhom il-ħmier. Allura jekk taqgħod xrikku u brikku, l-tnejn ifissru ħmar, isek qed tgħid ħmar ħmar. U għalhekk ngħidu ċikkubriku meta rridu ngħidu li m'hemmx differenza bejn ħaġa u oħra, ċewwa li essenzjalment huma identiċi. Illum il-ġurnata din il-frażi ma tgħandax taqsam xejn mal-ħmier. Laqas m'għandax taqsam ma' espressjonijiet oħrajn bħal ċikku l-poplu, ċikku Peppu, ċikku kola, jew ċikku ġwiebi. U għal mi għadditlu minn moħħu, le, laqas ma' ċikku mbrejja, jan it-tini. Kif tbatti x-xemx sajfija.
Fit-tieni rokna tal-programm, issa se nitkellmu fuq l-espressjoni checkmate li tintuża spiss fil-logħba taċ-ċess. Bħalma fl-espressjoni ċikku briku, ir-referenza għax-xejjik kienet fl-ewwel nofs tal-kelma, hekk ukoll fil-kelma checkmate, l-ewwel nofs tal-kelma inċidentalment jirreferi għax-xejjik. Kif spjegajna fl-ewwel rokna, il-kelma xejjik b'mod litterali tfisser xieħ jew persuna li għandu aktar minn 50 sena. Ix-xjuħija nassoċjawha mal-irf, sforz kemm il-bniedem ikun ġarrab u għadda minn esperjenzi li jkabruh u jagħmluh persuna aħjar. Kliem ix-xieħ żomm fih jgħid il-Malti u dan il-parir bir-rima irid jgħidilna li għandna nisimgħu min-nies tal-esperjenza għax huma jafu xi trott il-ħajja. Għal min ikun jilħaqlu, tisma' lil min jgħid li jkun Ġurdin Xieħ. Din l-espressjoni tqassret ma' żmien, bl-oriġinali kienet Ġurdin Xieħ ma jmissux il-ġobon. Din tintrabat ukoll mal-esperjenza ta' din il-persuna li tgħallem u tħażżen moħħ il-bniedem. Il-qawli qul ta' J.S. Manduka u George Mifsud Kirkhope jiddokumenta wkoll żewġ espressjonijiet oħra li jeloġġjaw il-kliem meqjus tax-xjuħ tagħna. Dawn huma kliem ix-xieħ meħud mill-qiegħ u kliem ix-xieħ stqarru u modu u ftakar fih. Espressjoni oħra idjomatika li tolqotni marbuta ma' xjuħija hija aħjar xi hu għaref milli żagħżugħ u iblaħ. Din tingħad meta mara tesprimi l-preferenza li aħjar tiżżewweġ xieħ b'moħħu jilħaqlu milli żagħżugħ injorant. U la daqt nitkellmu fuq l-etimoloġija tal-espressjoni checkmate, nieħu wkoll l-opportunità infakkarkom li meta nilagħbu jew nitkellmu fuq din il-logħba għandna nippruvaw inżommu ħaj l-ismijiet tal-pedini li għandna għaliha. Ngħidu aħna ir-re jew ir-reġina, it-torri jew il-kastell, il-kavallier jew iż-żiemel u l-isqof jew l-alfier. Kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda Checkmate għandha etimoloġija interessanti ħafna. Hija kelma ġejja mill-Persjan. Ix-xaħmata, ix-xaħmat. Li tfisser ir-re miet, ir-re huwa mejjed. Għandek ix-xaħ, ir-re u mat mejjed. Issa, dina eventualment din logħba saret popolari, tferxet fid-dinja qarbija u l-kelma saret hekk baqgħet tintuża ix-xaħ mata. Daħlet eventualment f'Malta wara li ġiet popolarizzata anke fi Franza, fi fatt insibuha wkoll ex-xeħ Malta fi Franza, bdiet minn hemmhekk ġifieri għandek diġà l-indikazzjoni tal-artiklu magħha. Imma mbagħad daħlet għandna biex ngħid hekk il-kelma checkmate mill-Ingliż. Imma fil-vera daħlet mill-Ingliż, imma għandha ħafna rubija mal-Malti, għax anke jekk tisma' mat għandek miet. U x-xaħ, ix-xieħ. Issa l-kelma xieħ hija marbuta ħafna aħna forsi l-idea hija li marbuta mal-anzjanità, hija sinonima ma' xieħ anzjan. Però xieħ, forsi il-ġenerazzjoni ta' qabilna, kienet tfisser il-kap ta' tribù, il-mexxej. U saħansitra anki il-mexxej kap ta' min imexxi nazzjon. Jekk nieħdu pereżempju fil-ġenerazzjoni tiegħi, għandek ix-xah tal-Persja. Sewwa l-aħħar wieħed li kien Muhammad Reza Pahlavi. Ix-xah kienu jgħidulu, u mbagħad kien hemm ir-rivoluzzjoni Iżlamika u kellu jeżilja ruħu. Imma ġifieri minn hemm naraw kif il-kelma xieħ tfisser mexxej, allura l-idea tax-xieħ, ix-xieħ tal-familja, ix-xieħ li jmexxi, ix-xieħ li jikkmanda, li aħna nieħdu l-pariri minn għandu. U allura naraw kif żviluppat il-kelma li fil-fatt checkmate hija x-xieħ Malta tanti viċin tal-Malti. Ix-xieħ il-mexxej miet. Għaliex? Għax din il-kelma naturalment ħafna jafu li tintuża fil-logħba taċ-ċess fejn inti għandek żewġ avversarji u hija board game, hija logħba li tintlab fuq board u bil-Malti kienu jgħidulha wkoll il-logħba tal-iskakki. Hija logħba li titlob ħila kbira, mentali, il-moħħ u l-ħsieb għaddej u inti titteleb lill-avversarju tiegħek. Kif ħatelbu l-avversarju tiegħek? Billi tsakru. L-avversarju, inti biex teleb lill-opponent tiegħek trid issakkar li mhux toqtlu fis-sens, anke jekk ġibu f'pożizzjoni li ma jistax jiċċaqlaq aktar, għax jittiekel ngħidu, nikolulek, nikollok ir-re. F'dak is-sens, ġifieri ġibtu u min
jisib ruħu f'dik il-pożizzjoni ma jkunx jista' jċaqla iktar u l-avversarju tiegħu jgħidlu checkmate. Tiltek spieċi, sakkartek. Ejja logħba magħrufa ħafna, għandha 64 kaxxa fuq il-bord li jalternaw bejnietom suwed u bojot. U kull avversarju jkollu 16 biċċa. Tajjeb, fosthom ikollok l-isqof, ikollok il-kafallier, ikollok ir-reġina, u dawn insomma jila hemm mod ta' kif tmexxi, hemm regolamenti ta' kif tmexxihom daw kull stakka għandha ir-regola tagħha ta' kif tmexxiha. B'dak il-mod inti fl-aħħar trid b'daw il-movimenti li jsiru kollha mentali, inti tagħmel mill-aħjar biex issakkar toqtol lix-xieħ lill-mexxej tal-opponent tiegħek. Jintasbu bis-swit il-rom